Kienet ippubblikata prova li meta Infenek qalet li l-Partit Nazzjonalista duet jikkonkludi ftehim ma' Zaren Vassallo kienet qed tirreferi għal €250,000 li l-istess partit irċieva ftit tal-jiem wara d-deal tal-Lavin-Brow. Deal li kien deskritt bħala skandalus wara r-rapport tal-Awditur Ġenerali. Kien il-ġurnal L-Orizzont li żvela dan l-għada li l-Partit Nazzjonalista sejjaħ numru ta' ġurnalisti magħżula biex qalilhom li self lil Vassallo tħallas kollu. Li dawn il-ġurnalisti kelmithom is-Segretarju Ġenerali Rosette Stake iżda qaltilhom verżjoni totalment differenti minn dik li bil-miktub tagħta Infenek li hija involuta sew fit-tmexxija finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista tant li toħsibi l-iskema ċeduli. Il-mistoqsija lil Fenek kienet ċara. Nistaqsik jekk il-Partit Nazzjonalista ħallas lura lil Nazareno Vassallo €250,000 li permezz tal-kumpanija tal-kostruzzjoni tiegħu kien silef lil Partit Nazzjonalista brabta ma' sitwazzjoni fil-Media Link Communications. U tweġiba li Fenek ħadet jumejn biex batita kienet daqstant ċara. Fl-10 ta' Jannar qalet hekk. Nirreferi għall-email li bat li fit-8 ta' Jannar. Il-Partit Nazzjonalista jikkonkludi diversi ftehim mal-kredituri tiegħu, inkluż is-Sur Zaren Vassallo. Bekk, dak żvelat ikompli juri l-verżjonijiet differenti fil-Partit Nazzjonalista dwar dan is-self li reġa' spiċċa fl-aħbarijiet għaliex wara r-rapport tal-Awditur Ġenerali sar magħruf li ngħata wara li Zaren Vassallo mar tajjeb bid-deal tal-Lavin-Brow fis-sajf tal-2012. Il-Partit Laburista talab prova jekk is-self tħallasx u minflok kienet ippubblikata prova mill-Partit Nazzjonalista ħarġu qatt ta' verżjonijiet differenti.